Ġurnata tipikament tar-rebbija b'xemx tiżreċ u temperatura ideali flimkien ma' atmosfera perfetta fil-Park tal-Familja Futilaj. Matul il-jum tal-ħadd ħafna nies gawdew minn diversi attivitajiet organizzati bilan li nġabru fondi għal Malta Community Chest Fund. Bil-qofol tal-ġurnata jintlaħaq b'żifna tad-diska Uptown Funk fejn it-tfal u l-kbar żifnu flimkien għal an wieħed. Biex nisfra nagħmel il-passatemp tiegħi u fl-istess jien ngħin il-ħadd ieħor. Aħna ġibna tfal, ġejna nieħdu pjaċir magħhom u xi trid iżjed, tisfel tieħu pjaċir u tgħin fl-istess ħin. Vera idea tajba. Fil-fatt din iż-żifna kienet waħda mill-akbar żifniet li qatt saru biex jinġabru fondi għal karità, kif spjega l-organizzatur tal-attività fil-Jof Joy, Jonathan Paċ. Aħna ridna nagħmlu l-ikbar żifna li qatt saret għal karità infatti l-MCCF qegħdin niġbru kull min qiegħed jipparteċipa f'din id-diska qiegħed jagħti donazzjoni kemm irid fl-aħħar mill-aħħar biex fl-aħħar mill-aħħar waqt li qed nieħdu pjaċir qegħdin ngħinu lil ħadd ieħor. Konkurrenza ta' nies kienet waħda tajba? Kienet waħda tajba, ovvjament is-sħana ġifieri dak li jkun jaqta naqal enerġija, imma fl-aħħar mill-aħħar kien hemm konkurrenza tajba. Intant dan l-avveniment sar kollu kemmu permezz tal-enerġija solari, idea li kumplimentat l-għan ewlieni tal-attività innifisa.